Konna naqa' petrol il-Ħamrun u l-informaw nisibna żewġ minn nies individwi li huma mill-Mali u m'għandhom xejn dokumenti fuqhom. Il-pulizija anki f'jum ta' festa pubblika issoktaw b'xogħolhom biex iżommu l-ordni. Kru ta' TVM News għatta ftit sigħat mal-Pulizija tal-Komunità fil-Ħamrun li f'temp ta' ftit ħin affaċċjaw 4 każi ta' immigrazzjoni illegali. Waqt ronda tefa' ta' ġebla bot mill-Assa tal-Ħamrun, l-uffiċjali ċċumbaw xi nies li għanqlu suspett. Kollox beda jindika li suspettati ma kellhomx dokumenti fuqhom. Qalu li ġew mill-Italja minnu fih ittieħdu l-Assa. Yes, wait a second, please. Permesso di soggiorno? You have? Yeah, where is it? Ippreżentaw permess ta' residenza allegatament Taljan. Bdiet tisħon il-qija. You journalist? You journalist? Waslu fuq il-post l-uffiċjali mill-Aġenzija Servizzi ta' Detenzjoni issejħet ukoll l-ispettur fit-taqsima tal-immigrazzjoni Lara Butters biex tkompli b'aktar sħarriġ min-naħa tagħha. L-Ispettori di Polizija dell-Immigrazzjoni. Imma TVM News l-ispettur Butters spjegat li s-suspettati ma kellhomx il-kundizzjonijiet meħtieġa biex jibqgħu joqogħdu f'Malta. F'dan ir-rigward indunajna li huma kienu appuntu illegali hawn Malta qabżu 3 xhur. Allura rridu jmorru lura f'dak il-pajjiż li hu responsabbli għalihom. You are under arrest. Now you are my responsibility. You give me everything that you have in your pocket. Ħareġ jgħidu la ordni ta' ritorn, jintbagħtu il-detenzjoni sakemm mbagħad jinqata' biljett ta' ritorn huma jkunu jistgħu jmorru f'dak il-post li huwa appunt responsabbli għalihom. Ftit wara fronda oħra is-sitwazzjoni terġa' tirrepeti ruħha. L-Ispettur Matthew Attard, istazzjonat mal-Pulizija tal-Komunità, javviċina żewġ ġufintur. Id-dokumenti m'għandhomx jiġu manettjati u jittieħdu l-Assa. Ma TVM News l-Ispettur Attard innota li l-immigrazzjoni fost l-ola prioritajiet f'din il-lokalità. Dan nagħmluh biex nibqgħu nżommu s-sigurtà. Naraw li kull persuna u minnu hemm ikun qiegħed hawn Malta b'mod legali. Ir-rondi huma kontinwi. Pulizija tal-Komunità x-xogħol jibqa' għaddej fil-ġranet kollha tas-sena, ġifieri m'hemmx festi ħdud. Il-Pulizija tal-Komunità qiegħda hemmhekk biex tkun viċin il-persuna. Kull persuna umana. Aħna dak huwa l-punt ta' tluq tagħna. Intant, aktar kmieni, il-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà ħabbar aktar rondi u pulizija f'żoni turistiċi u ta' divertiment b'konċentrazzjoni akbar ta' nies u attività. Intqal li f'operazzjonijiet ta' preżenza partikolari f'ċerti żoni il-pulizija qed jingħataw daqqatit anke mill-Forzi Armati ta' Malta u mill-uffiċjali tal-Leża. Qed jgħinuna biex inkomplu nżommu l-ordni f'dik iż-żona li bħalissa tkun qed tilħaq l-iktar il-pik tagħha f'Awwissu minħabba ċertu ammont ta' turisti. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Glenn Bedingfield ġie kwotat jgħid li għal dan il-għan il-forzi kollha tal-ordni għandhom l-appoġġ kollu tiegħu biex isaħħu l-kapaċità operattiva tagħhom fejn u kif meħtieġ.